Naqas b'mod evidenti n-numru ta' persuni li jisfaw mingħajr provista tal-elettriku minħabba li ma jlaħqux mal-kontijiet tad-dawl. Dan ġie żvelat mill-gazzetta KULħADD li qalet kif ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl huma fost ir-raġunijiet ewlenin li naqas il-faqar f'pajjiżna. Skont ċifri pubblikati mill-Eurostat jirriżulta li l-kontijiet f'Malta issa huma 40% orħos mill-pajjiżi l-oħra fl-Unjoni Ewropea. L-istess ġurnal kompla jispjega kif fl-2015 bl-effett tal-kontijiet ta' qabel is-sena 2014 minn 68% tal-konsumaturi li kien ikollhom arranġamenti għal tal-apposta sabiex iħallsu l-kontijiet tad-dawl bin-nifs. Is-sena li għaddiet ġiet irreġistrata l-anqas rata ta' persuni li għadhom jagħmlu dan, hekk kif bħalissa hemm kważi 20%. Dan ifisser tnaqqis ta' 48% li huwa xhieda ċara li r-roħs fit-tariffi qed jagħmilha aktar faċli għall-familji sabiex minnu fih iħallsu l-kont tad-dawl kollu fil-ħin u mingħajr il-ħtieġa li jsiru pagamenti separati. Il-gazzetta KULħADD tiżvela li minkejja li l-kontijiet għadhom jintbagħtu lill-konsumaturi bl-istess ritmu li kienu qabel. Il-bidla fl-amministrazzjoni għall Gvern Laburista waslet sabiex minnu fih u wettaq il-weda elettorali tiegħu u raħħas it-tariffi b'tali mod illi wassal lil Malta sabiex naqqas fir-rata ta' persuni li jgħixu fil-faqar. Il-KULħADD irrapporta wkoll kif in-numru ta' familji li jirċievu l-kontijiet li ma jaqbżux il-faxxa l-aktar baxxa tat-tariffi, jiġifieri ta' 2000 unit f'sena, żdied b'4.3% fl-2017 meta mqabbel mal-istess figura fl-2012. Din iż-żieda tfisser li llum il-ġurnata hemm ħafna iżjed klijenti li qegħdin jibbenefikaw mill-orħos faxxa tat-tariffi llum milli kien hemm fl-2012.